Il-Kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta, Brockdorff, kellu kliem ibes għall-istrateġija ekonomika tal-Gvern Soċjalista Malti meta kien qiegħed jindirizza il-konferenza ta' jum il-ħaddiem tal-UHM Voice of the Workers. F'ġirja sfrenata biex jingħataw rekord ta' permessi tal-bini, simili għal mudell ta' Dubai, Brockdorff kellu kliem xejn sbieħ fuq is-settur tal-proprjetà. Huwa settur fil-fatt illi qed joħloq ħafna pressjoni, problema ta' eċċess. Il-mudell ta' Dubai jimxi hekk. Build and they will come. U fil-fatt hekk qed jiġi Malta wkoll. Krejnijiet, permessi, ħerġin, rekord wara ieħor, dis-sena jkollna rekord ikbar mill-rekord tas-sena l-oħra. Dan qiegħed ikollu konsegwenzi serji għaliex il-kwalità tal-bini, skont Brockdorff, huwa ta' livell inferjuri ħafna għal dak ta' Dubai. Minkejja li l-prezzijiet qed jollew għad-detriment tal-ħaddiema u f'xenarju ta' nuqqas ta' infurzar. Nafu biżżejjed fil-qasam fil-pajjiżna hawnhekk l-enforcement hija ċajta. Ebda enforcement ta' xejn. Ħlief ovvjament għal dawk li huma l-iktar biex ngħidlek vulnerabbli. Von Brockdorff qal li f'pajjiżna rajna żieda massiċċa fil-popolazzjoni mill-2013 l-hawn minħabba l-immigrazzjoni ta' ħaddiema barranin u l-familji tagħhom lejn pajjiżna. Jiena qabża konsiderevoli mill-2013 l-hawn. U dun spjega tal-fatt allura l-popolazzjoni qed tikber u tikber sew tantu hekk fil-fatt illum għandna 100,000 mill-popolazzjoni tagħna li hija tilħaq għal madwar 485,000 u ngħidilkom dik hija probabbilment ċifra konservattiva ħafna. Dawk 100,000 illum huma barranin. Dal-impatt tal-ħaddiema minn pajjiżi terzi qed ibaxxi l-livell tal-standards fil-qasam tax-xogħol. Minħabba li l-maġġoranza ta' dawn il-ħaddiema barranin ġej minn pajjiżi mhux fl-Unjoni Ewropea, dan qed ikompli jimmina l-ħaddiema Maltin għax il-pagi għalihom ikollhom joqsu. Aħna konna l-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea fejn fl-aħħar quarter tal-2018 kien hemm tnaqqis bħala medja fil-pagi. Fil-pagi. Kien hemm żidiet bħala medja fil-Eurozone ferm akbar ovvjament milli dak li ġara f'Malta, anzi fil-fatt Malta kellna tnaqqis. Fil-konferenza sar dibattitu bejn il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew dwar l-andament ekonomiku fejn għall-Partit Nazzjonalista ħadu sehem Peter Aġus, Dione Borg u Frank Psajla.